Iktar minn 70 kunsillier nazzjonalista, uħud minnhom b'esperjenza twila fil-Kunsill, mhux se jerġgħu jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsill lokali mal-Partit Nazzjonalista. Fost dawn hemm 6 sindki nazzjonalisti li għażlu li ma jerġgħux jikkontestaw u 68 kunsillier li għażlu li ma jkomplux b'ħidmiethom fil-lokalità f'isem l-istess partit. Fost dawn hemm 63 kunsillier f'Malta u 11 f'Għawdex. F'sena u 7 xhur kemm ilu kap tal-partit, Adrian Delija ma rnexxilux jieħu l-kontroll tal-partit u abbanduna l-kunsilli lokali. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalulna li sindki u kunsilliera nazzjonalisti deru urtati li tmexxija ta' Delija ftit li xejn tat importanza lil kunsilli lokali u m'għamlet ebda sforz biex tinkoraġġihom jerġgħu jikkontestaw. Żied jingħad li l-inkwiet bejn Delija u l-eks kap Simon Busuttil mexa wkoll fost il-kunsillieri nazzjonalisti. Fil-fatt, fost dawk li mhux se jerġgħu jikkontestaw, hemm numru lejali lejn Busuttil u nies qrib il-fazzjoni tiegħu. L-istess sorsi qalu li Delija għażel li jinjora lil dawn in-nies u ma jkellimhomx sabiex jerġgħu jikkontestaw. Fost dawn hemm is-sindku tar-Raba ta' Għawdex Samuel Azzoppardi, qrib ħafna ta' Busuttil u persuna li m'għandux fiduċja f'Delija. Kunsillier ieħor li mhux se jikkontesta huwa l-avukat Chris Bużjetta li jaħdem mad-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi. L-eks kandidata nazzjonalista Caroline Gallia mhux se terġa' tikkontesta fuq Santa Luċija. Hija kienet ikkritikat fil-miftuħ lil Delija u minħabba tmexxija tiegħu warbet għal kollox mix-xena politika. Apparti dan, minn